Id-dokumentarju The Giant Deep Rats ta' Chris u Maurice Camilleri kompla jikseb l-unuri f'festivals internazzjonali. Fl-Indja d-dokumentarju nata premji bħala l-aħjar film, l-aħjar dokumentarju, l-aħjar film dwar in-natura u l-ħajja fis-selvaġġ u l-aqwa trailer. Dan id-dokumentarju ġie vvutat ukoll bħala l-aħjar produzzjoni fil-Wonderland International Film Festival fl-Awstralja u fin-Nature Without Borders International Film Festival fl-Istati Uniti. Kisbiet oħra ġew irreġistrati f'kompetizzjoni tal-films li saru fil-Kanada, fil-Repubblika Ċeka, fl-Indonezja, fl-Iżrael, fil-Ġappun, fil-Filippini, fl-Slovakkja, f'Singapore, fl-Iżvezja, fit-Turkija u fl-Istati Uniti. Il-premji miksuba kienu għall-aħjar direttur, l-aħjar muntaġġ viżiv, l-aħjar trailer, l-aħjar ċinematografija, l-aħjar dokumentarju, l-aqwa plot għat-televiżjoni, l-aqwa produzzjoni, il-Jury Choice Award, l-aqwa skript ta' televiżjoni, l-aħjar film edukattiv u l-aħjar film dwar il-ħajja fis-selvaġġ. Sa issa The Giant Deep Rats rebaħ 114 il-premju internazzjonali.